L-aħbar li Malta tneħħiet mill-lista il-griża tal-FATF intlaqet tajjeb mill-imsieħba soċjali One News kellem ma' uħud minnhom. Id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem Joseph Farrugia qal li din l-aħbar tfisser li pajjiżna se jattira iżjed investiment. Issa li ħriġna minna irridu naraw kif ħanibdu naħdmu minn issa biex inkomplu ntejbu ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. U il-fatt li lajna minna għandna ċans ieħor sabiex naħdmu nkomplu ninkludu u nimplementaw trasparenza u anki nittakiljaw issues li għandhom xaqsmu ma' money laundering sabiex nattiraw iktar investiment. Farrugia qal li riformi li saru fl-aħħar sena kienu kruċjali biex stajna ikollna din l-aħbar u bid-nota li l-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem lesta taħdem mal-Gvern biex ikomplu isiru aktar riformi għal ġid tal-poplu Malti. Tal-istess fema huwa s-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja li wkoll qal li riformi li saru fl-aħħar snin kienu kruċjali. Il-Workers Union hija ferm sodisfatta li wara sena ta' ħidma u riformi istituzzjonali il-pajjiż se jerġa' jingħata ir-rispett li dejjem kellu li jixraqlu. Kienet sena li ħdimna flimkien mal-Gvern u naħseb hawnhekk tajjeb li nirringrazzjaw l-istituzzjonijiet governattivi u l-Gvern kollu li ħadem qatih biex isiru riformi meħtieġa. Joseph Buġejja ikkummenta li l-Gvern għandu jkompli bit-triq tar-riformi li permezz tagħhom għandu jkompli jgħin lil ħaddiema. Is-sħab soċjali nnutaw ukoll kif iż-żmien meta Malta ħarġet mill-lista l-griża huwa kruċjali għax huwa perjodu meta pajjiżna qed jibni mill-ġdid l-ekonomija tiegħu wara id-daqqa tal-pandemija u bekk ikun jista' jilqa' għall-isfidi internazzjonali minħabba il-gwerra fl-Ukrajna.